Il-preżentazzjoni ta' Ruben hija dwar l-irwol ta' dialetti fit-tiswir tal-identità Maltija. Mela, jiena minn naħa tiegħi minn xi ħaġa li hija multikulturali ħanaddi għal xi ħaġa li hija iktar konservattiva bażikament. U fil-fatt ħanitkellem fuq il-varjetajiet tajjeb li għandna fis-soċjetà tagħna stess f'dak li għandu x'qasam mal-lingwa. Issa, din l-istampa toġobni ħafna għalfejn għaliex jiena twelidt għawdex nitkellem dialett tas-Sannat, b'mod partikolari, u d-dialett speċjalment f'Għawdex huwa ta' influenza kbira. So meta nittwildu l-istess jiġifieri japplika għal min jitkellem bid-dialett f'Malta u d-dialett barra minn Malta ta' jiġifieri. Imma kien ikun hemm qisu xi ħaġa li jekk xi ħadd jgħid xi ħaġa b'mod differenti, jiġifieri huwa differenti minnek, huwa parti minn komunità oħra. Issa f'dan il-każ qegħdin naraw varjazzjoni fiha li hija lessikali tajjeb imma fin-naħa tiegħi u kif ħanitkellem iktar il quddiem id-dialett ma jitkellimx biss fuq varjazzjoni li hija marbuta biss bejn kelma oħra u d-differenzi bejn il-kliem, imma hemm affarijiet oħra li jkostitwixxu id-dialett speċjalment f'dak li għandu x'jaqsam il-ħoss. Issa, id-dialett jiena min-naħa tiegħi il-qasam tiegħi mhuwiex essaċ is-soċjolingwistika, tajjeb imma hija l-fonoloġija u l-fonetika. Imma sabiex inti mbagħad tidħol għal dik il-ħaġa, trid titgħallem min huma l-informanti, min huma l-parteċipanti li ħajjieħdu sehem biex inti mbagħad tinvestiga l-ħoss tal-varjetà tal-dialett partikolari. Għalfejn? Għaliex meta wieħed jiġi biex jitkellem ma' lingwa, ovvjament ma jistax ma jorbotix ma' s-soċjetà li titkellimha u fil-fatt kien hemm il-preżentazzjoni titkellem li saret qabel titkellem fuq din il-ħaġa wkoll. L-istess ħin hemm ir-relazzjoni tajjeb bejn il-lingwa u l-aspetti soċjali tajjeb li l-kellim juri, jikxef u jitkellimha għalfejn għaliex il-lingwa meta niġu biex nitkellmuha mhux biss nagħtu informazzjoni dak li nixtiequ ngħaddu tajjeb li semmih imma ngħaddu bla ma rridu informazzjoni oħra li mhijiex komunikattiva. Hija soċjali turi inti minn fejn int, jiġifieri jekk inti ħad titkellem bid-dialett f'kuntest, jiġifieri fejn id-dialett mhuwiex postu, pereżempju f'dan il-każ jekk jiena ħad nitkellem bid-dialett, kieku nara uħud minnkom jitbismu. Għalli ma raġuni għaliex mhuwiex f'postu għalfejn. Nkun qed nagħti stampa tiegħi tajjeb ħafna drabi tkun negattiva għalfejn għax id-dialett ħafna drabi huwa marbut ma' xi ħaġa li tmur li hija tiddevja tajjeb min-norma. Allura meta jiġi meta issemmih tajjeb jisma' xi ħadd jitkellem bid-dialett f'kuntest tajjeb fejn mhux supposta fejn id-dialett jistona f'ċertu punt tajjeb allura jibda jieħu idejat ta' int min int. Għal dik ir-raġuni ikun hemm ħafna nies li jekk ovvjament jafu jitkellmu l-lingwa standard jgħaddu għall-lingwa standard. Għalfejn għaliex inkella ikun iġġudikat b'mod negattiv li jew ma jaf skola tajjeb jew li hu raħli u fil-fatt nassoċjaw id-dialett ma xiex ma nitkellmu xi ħadd jitkellem bl-imgħawweġ tajjeb imgħawweġ mhix xi ħaġa dritta jiġifieri xi ħaġa li tmur kontra n-norma jew xi ħaġa jew qed ikisser tajjeb jiġifieri xi ħaġa li qiegħda hemmhekk tajjeb imma inti mhux qed tużaha b'mod propju. Għal dik ir-raġuni jekk xi ħadd ma jużax id-dialett tajjeb f'dan il-każ fil-kuntest tiegħu jiġi ġġudikat b'mod negattiv. L-istess ħaġa imbagħad kif imbagħad issa ngħaddu iktar quddiem jekk xi ħadd jitkellem bil-varjetà oħra, speċjalment pereżempju f'dan il-każ il-lingwa standard, tajjeb f'kontest fejn huwa mistenni li xi ħadd jitkellem bid-dialett jiġi ġġudikat b'mod negattiv ukoll, jiġi speċjalment f'Għawdex. Tajjeb jiġifieri jekk jiena ħammur fi komunità lingwistika
il-komunità Awċija, tajjeb jekk jiena ħanitkellem bil-Malti, ħaniġi iġġudikat mod negattiv għalfejn għaliex il-kuntest dak il-każ ma jitlobx li jiena nitkellem bl-istandard u ma nitkellem bl-Awċi. Tajjeb. Issa, il-kellim tad-djalett, tajjeb, x'impressjoni għandna tiegħu? Per eżempju fil-każ tagħkom, x'impressjoni għandkom tal-kellim tad-djalett? B'mod l-iktar in ġenerali. Xi ħadd li ħafna drabi huwa assoċjat li huwa ignorant, tajjeb li ma jaf skola sa ċertu punt taf qed tagħmel hekk. Anzi, jien għandi impressjoni ħelwa ta' min jitkellem id-dialett, anzi vera nagħmilhom illi filli pereżempju qed jitkellmu ma' snieħu id-dialett. Dik is-sena d-dijalija. Ekku. Ma nassoċjajiex assolutament mal-ignoranza sakemm ma tkunx xi ħadd pereżempju iktar minn 60 sena illi ma kellux l-opportunità li jitgħallem varjetà oħra l-istandard. Allura forsi hemmhekk li nista' naqbel ħalila żgħira. Eżatt, ekku tħalajt fil-fatt, ekku. Eżatt. Ekku, fil-fatt ekku tħalajt. Ekku, eżatt. B'mod in ġenerali ħafna drabi huwa marbut ma' xi ħadd ekku. Ma' xi ħadd li ma jaf skola, ġifieri kiesti taf tgħidli, ġifieri aħna meta konna mmorru nistaqsu fl-irħula, dak li ma kinux jitkellmu jażlu li ma jitkellmux bid-djalett, għalfejn għax jgħidu li mhuwiex sabiħ jew jinstema' ħażin u ma kienx hemm persuna oħra. Ekku. U l-istess dik taħal qorme tiftakar? Dik il-mara li kienet mbagħad bdew jiġu jistaqsuna għalfejn konna din ninkellmuha li kienet tajt taħdem x'imkien il-belt insejt. Kienet qiegħda titkellem ġifieri literalment kontra djalett, ġifieri li djalett ma tixtużah għax mhuwiex assoċjat ma' xi ħadd li jaf fl-iskola għax mhux pulit. Apparti dan imma jridu niftakru l-fatt li l-kelliem fl-istess ħin ma jibqax jitkellem bl-istess mod kif xismaw, kif ikun twielet għalli ma raġuni għaliex il-kelliem tajjeb ħajamilha ma' nies differenti u skont il-bżonn ħa ibiddel tajjeb il-lingwa il-varjetà li jitkellem. Ġifieri jiena tallimt il-Malti standard tajjeb nitkellmu l-iskola u sakemm sa ċertu punt għax għadni ma żgur li minni ċert tajjeb li ma nitkellmux b'mod daqshekk perfett, tajjeb ġifieri għadni ma drajtx wara daqshekk żmien ngħix Malta. Sakemm bdejt nużah ħafna tajjeb dak kont nużah biss fil-kuntest ta' skola u laqas essax fi klassi għalfejn għaliex fil-waqt li l-lezzjoni kienet tkun tal-Malti xorta konna nitkellmu bl-Awċi u l-istess l-għalliema tagħna kienet tkellimna bl-Awċi wkoll. Tajjeb, u apparti dak jekk xi ħadd ovvjament jibda jaħdem f'kuntest internazzjonali laqas jibqa' jagħżel il-Malti ma jibda jitkellem bl-Ingliż ukoll, ġifieri mbagħad ikun affettwat ukoll mhux biss minn varjetà oħra li hija Maltija imma wkoll barranija. U dak kif inħossni jien kif kont ngħaddi għal dik il-ħaġa li qal Kit, f'liema sens il-fatt li il-kellim ta' djalett huwa konxju ta' x'ħajjajt u li ħajkun iġġudikat sa ċertu punt meta jitkellem bid-djalett. U l-iktar li nara affaxxinanti li semma Kit hija li nara minni, ġifieri meta nkun hemm xi ħadd li huwa Awċi fejn allura jintalab li jkun hemm konversazzjoni bl-Awċi. U fl-istess ħin ma' ġenbi u kien hemm xi ħadd li huwa Malti, allura naf li waqt li jiena qed nitkellem bl-Awċi xi ħadd ikun qed tiġġudikati min-naħa l-oħra li ħa nitkellem bil-x'ismu bid-djalett u viċa versa, jiġifieri jiena ħa nitkellem bil-Malti ma' xi ħadd li huwa Malti u xi ħadd qed tiġġudikani għax huwa Awċi tajjeb. Ġifieri dik hija xi ħaġa ħelwa nigusta u x'ismu. U nixtieq li xi darba ikun hemm studju fuq din il-ħaġa. Għalfejn għaliex meta xi ħadd jitkellem bid-djalett, ħafna drabi ikun komdu li jitkellem mal-kellim u fil-fatt forsi jkun hemm xi ħadd li tafu
Speċjalment nibqgħu fuq l-Awċin u l-Maltin li mhux dejjem il-każ ta'. Imma meta l-Awċin pereżempju jibdew jħossuhom komdi, jitkellmu ma' xi ħadd u ħabib tagħhom u jkun Malti, ħafna drabi jibdew jaqilbu jew jibdew jgħaddu xi kelma jew frażi bid-djalett. Għalfejn għax id-djalett xi ħadd li ħajitkellmu huwa għaliex huwa komdu miegħek għax jaf li mhux ħajkun iġġudikat. Tajjeb, pereżempju Aquilina u l-istudjużi barranin li kienu marru għawdex biex jistħarġu l-istudju tagħhom fl-aħħar tas-sebgħinijiet, kienu marru biex isibu ir-Rajn, ġifieri ħoss li kienu jafu li kien jeżisti fl-Arb, waħda mill-lokalitajiet, u ma kienu stabuha. Ġifieri għalfejn għaliex huma kienu kelliema ta' varjetà oħra bħal-istandard tajjeb jew bl-Ingliż u ħassewhom li kienu ħajkunu ġġudikati u ħadd ma qala. L-istess mod u sfortunatament minħabba fek qiegħda tinqata' hija l-ke tad-djalett tax-Xewkija, pereżempju nara fi żmien tal-lum, fil-waqt li għawdex se tkellem iktar fuqha iktar tard, ħadd ma jiġġudikak jekk inti titkellem bil-varjetà djalettali tiegħek. F'dak li huwa kontesta vokali, jekk inti tuża konsonanti differenti inti tkun iġġudikat. In-nies tax-Xewkija ġifieri pereżempju hemm ħafna mill-ġenerazzjoni żgħira li ma jużawiex il-ke. Qatt fadal ukoll ta' jiġifieri imma qiegħda tinqata'. U min-naħa l-oħra issa kemm jien u Sajdun Korvajew ma dawk l-istudjużi wkoll li kienu ħarġu il-djalett tar-raħal rispettiv minn fejn kienu joqogħdu huma. Aħna konna sibnija iktar faċli għalli ma raġuni għaliex aħna konna tkellimna magħhom bid-djalett in-nies. Allura l-fatt li aħna tkellimna aktar magħhom bid-djalett ħassewhom iktar komdi jitkellmu magħna, allura d-djalett seta' joħroġ u aħna stajna nanalizzaw dak li xtaqna li nanalizzaw. U anki kies, ġifieri meta konna mmorru nitkellmu ma' nies u nistaqsuhom fuq il-ċertu fuq l-istudji li qegħdin insiru bħalissa mill-università, konna naqilbu djalett ħalli huma tajjeb ma jħossuhomx iġġudikati. U hemmhekk nasal għall-punt. Allura x'inhu eżattament id-djalett? Tajjeb, id-djalett ħafna drabi nibdew mid-differenza bejn djalett u aċċent. Tajjeb, ħafna drabi fil-Malti għalina id-djalett huwa l-aċċent differenti li għandhom ċertu djaletti, ġifieri l-mod ta' vokali differenti li jużaw jew il-mod kif jużawhom id-djaletti. Imma djalett mhux biss xi ħaġa fuq livell ta' ħoss biss, imma hija xi ħaġa li hija marbuta fuq lessiku, tajjeb, hija marbuta ma' sintassi, hija marbuta fuq kull livell tal-lingwa. Issa fil-Malti din il-ħaġa kemm hija kbira, ovvjament minħabba l-qrubija anke ġeografika għalfejn għax Malta hija post żgħir. Tajjeb, mhux ħansibu daqshekk differenzi, imma jinsabu. Tajjeb, u dik hija l-iktar ħaġa affaxxinanti u għalfejn għandna niddeskrivuhom bħala djaletti iżda mhux aċċenti. Tajjeb għax li kieku bqajna fuq biss fuq livell ta' ħoss kieku dawk huma aċċenti biss, imma mill-istudji li saru instab li hemm differenzi wkoll li huma fil-kliem, differenzi li huma fil-morfoloġija, fil-grammatika, tajjeb, u fil-binja tas-sentenza, mill-bqija. U minn hemmhekk ngħaddi għal-differenza bejn lingwa, tajjeb, u djalett. F'liema sens, pereżempju n-Norveġiż u l-Iżvediż huma iż-żewġ lingwi nazzjonali tan-Norveġa u tal-Iżvezja rispettivament, huma meqjusin bħala lingwa, imma jinftehmu bejniethom, jiġifieri jekk xi ħadd li huwa min-Norveġa jitkellem ma' xi ħadd mill-Iżvezja għalkemm ħajkun hemm differenzi fl-aċċent, tajjeb u differenzi ovvjament fil-lessiku l-bqija, hemm xorta waħda ħajinftehmu. U l-istess ikun l-istess ħaġa hija bejn l-Urdu u l-lingwa tal-Hindi. Tajjeb, u mbagħad min-naħa l-oħra il-Kantonis u l-Mandarin huma meqjusin bħala Ċiniż ukoll, huma meqjusin bħala djaletti, imma m'għandhomx jaqsmu xejn ma' xulxin. Tajjeb, ġifieri la għandhom fonoloġija li hija l-istess, ġifieri l-ħoss la għandhom vokabolarju l-istess u jekk xi ħadd ħajitkellem bil-Mandarin u xi ħadd ħajitkellem bil-Kantonis mhux ħajinftiehem. Ġifieri, ma għalfejn pereżempju dawk huma meqjusin bħala djaletti meta ma jinftehmux, meta min-naħa l-oħrajn huma meqjusin bħala lingwa. Għaliex il-lingwa mhija xejn li varjetà oħra. Tajjeb, hija varjetà li kif jiddeskrivuha l-lingwisti
it is a dialect with a fleet and an army. Tajjeb, ġifiri xaħat li għandu saħħa politika. Tajjeb, jażel dik il-varjetà partikolari sabiex tirrappreżenta nazzjon sħiħ. Tajjeb, u il-poplu jrid jassoċja ruħu magħha f'dak li huwa kontest, speċjalment dak li huwa miktub. Issa, id-dialett juri varjazzjoni, hemm il-varjazzjoni. Il-varjazzjoni ġifieri li mhux kulħadd jitkellem b'mod l-istess. Hemm il-varjazzjoni bejn mara u raġel, tajjeb hemm il-level tal-edukazzjoni. Għalfejn għaliex pereżempju jekk jiena bqajt ma nafx nitkellem bl-istandard ovvjament għax ma tallimtux għax jiena tallimt il-lingwa tiegħi, il-varjetà u l-għenija tiegħi hija id-dialett, kieku ma kontx inkun naf nitkellem bl-istandard. U l-istess ħaġa hija li n-nies li jużaw ħafna drabi d-dialett għax jgħixu għawdex, u jafux jitkellmu l-istandard mod kif naf nitkellmu jien sa ċertu punt. Tajjeb, l-influenza minn dialetti oħra, ġifieri jekk inti jekk għandek missierek jew ommok, tajjeb minn dialett minn raħal ieħor li titkellem dialetti oħra ħadd influenzak, tajjeb u inti mhux ħadd tkun qed titkellem id-dialett il-propja tar-raħal li tkun qiegħed fih. U l-età, ovvjament, l-età speċjalment minħabba ċertu fatturi oħra bħal huma l-edukazzjoni, tajjeb, iktar qiegħda twassal biex id-dialetti sfortunatament jinqatgħu. Issa, ma tantx daħlet din, mill-limitu ġeografiku. Limitu ġeografiku dan pereżempju huwa studju li dialettali tal-Ingliż ta' Amerikan tajjeb li sar fl-Amerika, tistgħu taraw id-differenzi kollha li hemm, ġifieri m'hemmx ma teżistix biss f'Malta. Tajjeb, u fejn jibdew jispiċċa dialett? Għalfejn għaliex ħafna drabi aħna nħobbu nikkategorizzaw xi ħaġa, ġifieri xi ħaġa li hija tkun ċara lina, ġifieri jekk inti xi ħadd mir-raħal taħal tarxin, tajjeb inti titkellem jekk u titkellem id-dialett tagħhom, mela inti tkun fil-konfini taħal tarxin. Tajjeb, jew jekk inti minn ta' Sannat inti pereżempju titkellem bil-varjetà temmek. U għalla jbirek meta jinqabżu l-konfini bi ftit metri, tajjeb ħajkun hemm bidla. Tajjeb, meta fil-verità mhijiex hekk. Tajjeb, ġifieri il-limitu ġeografiku huwa impost. Tajjeb, huwa impost b'mod politiku, tajjeb, imma il-lingwa ma tistax tkun mhijiex kundizzjonata mill-politika. Dan l-istess ħaġa meta l-Svizzera tajjeb li għandhom il-Ġermaniż tagħha. Tajjeb li huwa differenti mill-Ġermaniż, ma fl-istess ħin minħabba l-konfini li huma qrib xulxin jitkellmu l-istess lingwa jew varjetà differenti tagħha. U fil-fatt hemm ukoll id-dialetti li huma hemm differenzi fl-istess raħal. Pereżempju, rajna differenzi bejn ħal-Qormi, parti San Ġorġ, parti San Bastian. Differenzi lessikali kienu ftit u ġvera kiesti. Tajjeb ma sibna xi wħud. U huwa magħruf tajjeb madu ma ġiex studjat li hemm differenzi anke fiż-żejtun, pereżempju, in-naħa il-ħal ta' fuq il-ħal t'isfel eżatt. U anki għawdex jgħidu li x'ismu li jitkellmu differenti n-nadur. U jien naf għalkemm jiena bħala kellim tas-Sannati qatt ma tajt każ, imma meta kont nistaqsi li xjuħ kienu jgħidu li hemm parti jgħidu la n-wara. N-wara ġifieri li lin wara net, ġifieri ma qattuħ għalih. Dak kienu jitkellmu mod differenti, jitkellmu mod ikraħ, kienu jgħidu la jisek qed titkellem minn wara, kienu jgħidu. Ġifieri konxju tagħha huma konxji tagħha, imma jiena forsi għaliex issa nqatet tajjeb m'għadix teżisti. Issa, kif jista' jiġi analizzat? U għaddi jista' jiġi analizzat huwa b'mod kwantitattiv għal liema raġuni għaliex kulħadd għandu l-varjetà tiegħu kif jitkellem minħabba edukazzjoni differenti, influenzi differenti tajjeb ta' li aħna għandna fil-bagalja tagħna tajjeb u l-inġorru magħna. Allura jekk ikun hemm studju kwantitattiv tajjeb li analizza numru kbir ta' parteċipanti ta' nies ta' kelliema ta' dialett partikolari u naraw x'inhu huma dawk l-affarijiet li huma l-istess, nistgħu ngħidu x'inhu huwa dialett.
Tajjeb, u naslu għaddik il-ħaġa. Issa d-diffikultajiet fir-riċerka, il-problema hija li kif ħassib dawn l-affarijiet. Għalfejn, għaliex jekk titkellem taħdi spontanju, ħassiba diffiċli biex tikkategorizza l-affarijiet li inti qed tistudja. Jekk inti ħajkun hemm setta kliem maħsub minn qabel bħal ma kien għamel pereżempju Aquilina, dak li jgħidulu l-observer's paradox. L-observer's paradox ġifieri inti tmur b'xi ħaġa bittir li inti ħassiba. Allura inti qisek qed tisforza bla ma tinduna lin-nies biex jgħidu ilek u tista' ma tkunx hemmhekk. Bl-istess mod ikun hemm xi ħadd li ma jafx li jgħidlek xi ħaġa ġdida fid-djalett li inti tkun qiegħed tirriċerka u inti jisek ma taċċettaħħiex. Għalfejn għax inti ma tkunx qed tistenna li ħajdlek hekk, allura tajt dan qiegħed jivvinta jew dik hija xi ħaġa li jgħidu. Imbagħad kemm il-darba ġratilna. Ġifieri pereżempju f'din dak tal-lessika li kont nieħu gost għax l-ewwel tismagħha mingħand l-ewwel persuna u tajt dan qiegħed jew jivvinta jew xi idjolett tiegħu. Imbagħad tismagħha mingħand xi ħadd ieħor, imbagħad tismagħha mingħand xi ħadd ieħor, imbagħad tibda tikkonvinċi lilek innifsek li dik il-kelma teżisti. Imbagħad hemm dak li jgħidu t-taħdiet ikkontrollat li fil-każ tiegħi kont użajt lilu, imma ovvjament dejjem hemm il-metodi differenti u ġifieri m'għandux x'jaqsam li ma tuża dment li jkunu tajbin. Ġifieri t-taħdiet spontanju huwa użat ukoll fir-riċerka lingwistika u xorta waħda joħroġ riżultat interessanti. Issa l-aspetti soċjolingwistiċi wara li ppreżentajt l-affarijiet li x'jagħmel dialett jew le, l-aspetti soċjolingwistiċi li joħorġu fid-djaletti speċjalment ta' Malta. Tajjeb. U l-iktar differenzi li hemm differenza tajjeb fil-mod kif l-Awċin u l-Maltin ħarsu lejn min jitkellem bid-djalett. Għalfejn għaliex xi ħadd li huwa Awċi tajjeb dak li tissejjaħ il-WeCode. Il-WeCode ġifieri għandek il-kodiċi tajjeb inti titkellem bih u inti aċċettat f'dik il-komunità partikolari, il-komunità Awċija pereżempju jekk inti titkellem bid-djalett, ma jrid ikun djalett Awċi. Għalfejn, għaliex il-Maltin min-naħa tagħhom ħafna drabi ħarsu lejn min jitkellem bid-djalett bħala xi ħadd li huwa mir-raħal tajjeb, xi ħadd li huwa assoċjat li ma jaf skola, xi ħadd li jitkellem b'mod antik. U meta l-Maltin jiġġudikaw l-Awċin, l-Awċin ħafna minnhom jgħidulhom għax intom il-Maltin ukoll għandkom djaletti u jinstemaw koroħ, u jibdew isebulhom u jippruvaw ipattu tajjeb għad-djalett tagħhom li jawġu tajjeb l-istandard. Hemm ukoll id-differenza fil-mod kif l-Awċin u l-Maltin ħarsu lejn kellim ta' djalett Awċi, li għaddi kemm semmejtilkom, u hemm id-differenza fil-mod kif l-Awċin u l-Maltin ħarsu lejn kellim ta' djalett b'mod inġenerali. F'liema sens ġifieri xi ħadd li huwa kellim ta' djalett għall-Awċin mhuwiex ignorant għalfejn għaliex l-Awċin anki dawk li huma gradwati li jaħdmu Malta li huma mlaħqin tajjeb xorta waħda ħajtkellmu bid-djalett. Tajjeb, allura jekk xi ħadd ħajtkellem bid-djalett, mhux ħajkun iġġudikat b'mod negattiv, anzi jekk xi ħadd imbagħad jispiċċa jitkellem bid-djalett, skużawni, bl-istandard tajjeb minflok id-djalett, għaliex pereżempju jkun tabib jew jkun avukat, jibdu jgħidu din kibritlu rasu. Għalkemm ċertu nies, pereżempju, li huma ta' dik il-klassi, pereżempju li huma avukati jew tobba, meta kont qed nagħmel riċerka tiegħi ġifieri tal-BA, kien hemm nies li filwaqt li kienu jgħidulek li ma jaċċettawx nies li jażlu jitkellmu bil-Malti minflok bid-djalett, meta kienu jmorru għand it-tabib u t-tabib kien ikellimhom bil-Malti, imma hemmhekk kienu jaċċettawha, ġifieri kienu jarfu d-differenza tajjeb bejn min huwa tal-iskola tajjeb u min huwa jew tal-iskola ma b'mod moderat ma xorta kienu jarfu jisu klassijiet differenti u min għandu jitkellem bid-djalett u min le. Issa, għawdex huwa komunità lingwistika għalih f'liema sens. Hemm xi ħaġa li jgħidulha diglossja. Diglossja hija meta jkun hemm żewġ varjetajiet. Tajjeb, tista' tkun tal-istess lingwa bħalma għandna u Malta ġifieri l-istandard u d-djalett. U tista' tkun lingwi differenti li jgħixu f'komunità lingwistika waħda. U fil-Malti, tajjeb il-varjetà dik li hija għolja naraw l-istandard.
u fil-varjetà l-baxxa, ġifieri varjetà għolja, ġifieri dik li hija użata f'okkażjonijiet formali, okkażjonijiet fejn tirrikjedi livell ta' edukazzjoni u li okkażjonijiet fejn inti ħadd indirizza lin-nies li ma tafx. Tajjeb hemmhekk jintuża l-istandard fil-waqt li l-varjetà l-baxxa, ġifieri l-varjetà li inti tuża f'kuntest familjari jintuża id-dialett. Min-naħa l-oħra għawdex. Id-dialett huwa użat f'kemm bħala l-varjetà l-għolja u kif ukoll il-varjetà baxxa. F'liema sens. Ġifieri hemmhekk mbagħad fis-soċjolingwistika hemm xi 12 il-domain. Tajjeb, bat tlieta minnhom biss, ġifieri ħalli ma nidħolx daqshekk dettall. Pereżempju l-funzjoni jkun hemm sitwazzjoni formali, f'Malta jkun hemm il-Malti standard u f'Għawdex ikun hemm id-dialett. Ġifieri pereżempju jekk il-qassis ħajindirizza lin-nies, f'Malta ħajtkellem bil-Malti. Imma f'Għawdex tistgħu anki f'ċertu punt tisimgħu l-isqof, tajjeb, ħajtkellem bl-Għawċi. Tajjeb, ġifieri anki fil-Knisja u l-istess ħaġa anki politiċi, jekk ħajkun hemm politiku li ħajindirizza li huwa Għawġ, pereżempju, li ħajindirizza taħdita tajjeb meeting lil-Għawċin, jagħżel li jitkellem bl-Għawċi u l-istess fil-kontest ta' skola. Tajjeb, hemm il-prestiġju ġifieri kif inti tħares lejn il-varjetà li titkellem bija. Fil-każ ta' Malta hemm il-varjetà l-għolja hija l-Malti standard, il-varjetà l-baxxa hija d-dialett u fil-waqt li għal Għawdex il-varjetà l-għolja, ngħidulha hekk, hija kemm il-Malti standard allura minkejja li hija b'mod maqtuħ u kemm id-dialett. U l-akkwiżizzjoni ġifieri meta inti tiġi biex titgħallem meta inti takkwista l-lingwa, minn fejn tieħodha. Fil-każ ta' Malta, il-Malti standard, pereżempju, huwa akkwistat anke mid-dar, tajjeb, u fil-waqt li id-dialett huwa akkwistat mid-dar ukoll. Imma il-Malti standard jiġi akkwistat mid-dar għalfejn għaliex il-ġenituri jażlu li ma jridux jgħallmu bid-dialett l-tfal tagħhom għalfejn minħabba l-assoċjazzjonijiet negattivi li ġor miegħu. Min-naħa l-oħra f'Għawdex il-Malti standard dik ħajjiġi magħlem l-iskola, tajjeb fil-waqt li inti d-dar ħadd titgħallem id-dialett, ġifieri inti l-varjetà ewlenija tiegħek hija id-dialett. Inti ħadd titgħallem titkellem bid-dialett, il-Malti inti ħadd titgħallem sa ċertu punt titkellmu l-iskola, titkellmu ġifieri sa ċertu punt għalfejn għax inti jekk l-lingwa ma tużaħħiex, xorta mhux tkun taf titkellimha b'mod ġifieri 100%. Imma mbagħad ngħid allura x'inhu l-Għawċi? Ġifieri fis-sens l-Għawċin jirreferu għal mod kif jitkellmu bħala Għawċi. Tajjeb minkejja li hemm huma konxi tad-differenzi li jeżistu Għawdex. Jekk ħaniġi hawnhekk mhux ħanajdlek li jiena nitkellem bis-Sannati, ngħidilkom li nitkellem bl-Għawċi. Tajjeb, u konxju li jiena nitkellem bil-varjetà tar-raħal tiegħi, mhux kwalunkwe Għawċi. Imma l-Għawċin qisu hemm xi ħaġa li jużaw id-dialetti ta' Għawdex. Tajjeb, u dawk huma aċċettati u dawk idaħluk fil-komunità Għawċija. Tajjeb, fil-waqt li jekk xi ħadd jiġi Għawdex u jitkellem bil-dialett imma mhuwiex Għawċi, tajjeb li n-nies mhumiex abitwati, tajjeb jisimgħu lilu, jiġu ġudikati xorta waħda. Ġifieri inti xorta m'intix parti mill-komunità. U dik ġifieri dak huwa studju ieħor li jkun interessanti tara r-reazzjonijiet l-opinjonijiet tan-nies l-Għawċin, pereżempju fuq dialetti oħra, għalfejn xi ħadd jiġi jitkellem bid-dialett tajjeb Malti u ma jkunx aċċettat bħala komunità fil-komunità Għawċija, għalfejn għaliex il-lingwa f'dan il-każ id-dialett jagħżlek minn Malta, dik id-diviżjoni tajjeb bejn Għawdex u Malta, ta' aħna tajjeb u huma, allura jekk xi ħadd jagħżel li jitkellem bl-Għawċi tajjeb ikunx ikun id-dialett Għawċi, inti tifforma parti mill-komunità lingwistika Għawċija. Meta min-naħa l-oħra jekk inti ma tafx titkellmu b'dak il-mod, tista' tiġi ġudikat b'mod negattiv. Jew għax titkellem varjetà li skonthom
tajjeb l-awċin tistona, tajjeb ġivi titkellem jgħidu kemm jitkellem ikraħ, għalfejn, għaliex ma jkunux imdorrin jisimgħu dak it-tip ta' dialett. Jew jaħsbu fil-bidu li xi ħadd li huwa Malti li qed jipprova jitħaq bihom, tajjeb għaliex qiegħed juża il-dialett. Issa, u fil-każ ta' Malta, fil-każ ta' kelliema ta' dialett Malti, n-nies tajjeb għandhom sens ta' kburija, l-istess sens ta' kburija tideraw dax tajjeb, ġifieri inti għandek il-fatt li inti titkellem mid-dialett, inti għandek identità, tidentifika ruħek ma' komunità partikolari. Allura jekk inti titwilid titkellem dik il-komunità dak id-dialett u kbirt u dak id-dialett, il-fatt li inti titkellem bid-dialett dak ir-raħal, mela inti għażlek mill-bqija. U inti kburi li inti tagħmel parti minn dik il-komunità, tajjeb għalfejn għaliex inti tgħix fiha l-ħaġa. Allura jekk ħad tgħix fiha titesprimi ruħek ukoll bil-mod kif titkellem dik il-komunità. Issa din il-ħaġa għadha teżisti? Qiegħda tonqos ħafna sfortunatament. Tajjeb. U hawnhekk nasal għal xi ħaġa li kien saba inkorvaja meta kien għamel studju soċjolingwistiku f'Marsa Xlok għal masters tiegħu minn għalija kienet l-2011, ġifieri jara kemm għaddew żmien kien xi 7 snin ilu. Fejn sab diffikultà kbira biex isib parteċipanti ta' età żgħira. Għaliex minħabba il-konnotazzjoni ħażina li kien iġor miegħu id-dialett, ġifieri xlukkajr u naħseb wieħed minn dawk id-dialetti li għadhom saħħithom ħafna fil-komunità ta' Marsa Xlok. Imma xorta waħda mal-tfal iż-żgħar sab diffikultà ta' tfal li jafu jitkellmu biex lukkajr għalfejn għaliex huma missierhom tajjeb jiddeċidu li jgħalmuhom jitkellmu bl-istandard għalfejn għaliex li titkellem bid-dialett mhuwiex xi ħaġa li hija ta' preġju skonthom. Tajjeb. Issa, dawn li ħanuri huma biss studi huma riżultati tajjeb minn riċerki li saru jew li qed isiru biex juru tipi differenti ta' varjazzjonijiet fuq kull livell, insomma, fuq tnejn ta' jew tlieta. Ġifieri għax għandna sfortunatament nuqqas kbir ta' studju fid-dialett. Imma fl-istess ħin fil-waqt li għandna komunità li hija żgħira, komunità Maltija, tajjeb, xorta waħda naraw dawn id-differenzi kollha. Pereżempju, is-sannati u n-naduri, tajjeb fil-waqt li n-naduri għandu 14 vokali, is-sannati għandu 15. L-unika differenza hija dik il-e tas-sannati li mhijiex preżenti fin-naduri. Tajjeb, u fl-istess ħin, sfortunatament ma għamilx slide bir-riżultati minkejja li hemm daqshekk li huma l-istess, daqshekk mhix jibħu daqshekk, xorta waħda jażlu li jużaw il-vokali b'mod differenti. Dik hija l-varjazzjoni akustika, ġifieri akustika meta inti tistudja l-vokali dan il-każ. Tajjeb fuq livell xjentifiku, tajjeb għalfejn għax il-vokali għandhom il-kwalità tagħhom u minn hemmhekk jistgħu jiġu imkejla il-frekwenzi tagħhom u jkunu jistgħu jiġu plotjati ġifieri fil-waqt li tan-naduri u tas-sannati naraw li hemm differenza vokali waħda biss, xorta waħda l-istess vokali għandhom kwalità differenti. Imbagħad hemm li huma iktar sempliċi biex tifhimhom li huma riċerki lessikali. Riċerki lessikali għażilt pereżempju hemm ċertu kliem li juri differenzi fis-soċjetà, differenzi li jiddu f'soċjetà b'mod differenti. Pereżempju karoti u tsunnarija tara li hija preżenti pereżempju f'għawdex u xi ftit il-mellieħa. Tajjeb, ma deret imkien fin-naħjiet tan-nofs ta' Malta, imbagħad letteralment kif taqbes bħall-qormi tibda tisma' tsunnarija biss. Il-maġġoranza tsunnarija, ġifieri hemmhekk hemm diviżjoni tajjeb bejn ir-reġjuni differenti, ġifieri għandek is-Sawt ngħidu s-Sawt u n-Nord. Tajjeb,
ta' Malta. U ħafna drabi f'Għawdex iktar milli jgħidu t-sunnarija jgħidu sfunnarija. Ġifieri xorti hemm differenza. Sfunnarija jgħidula. Imbagħad hemm id-differenza bej kif jgħidu għal-vleġġa. Vleġġa ġifieri mhux arrow imma sling, mhux sling. Kif nistgħu ngħidu dik? Mhux sling, naħseb. La, mhux arrow. Insejt jgħidula. Żbandola ta' slingshot, slingshot, eżatt, dak. Il-wadab, eżatt, ġifieri fil-waqt li l-iktar komuni għal-blu li kienet vleġġa, is-sannat hemm ħafna minnhom li jużaw fajjara u fix-xlukkajr hemm steringa, ġifieri tistgħu taraw il-blokk tajjeb wieħed aħdar ieħor isfar. U min-naħa l-oħra din waħda mill-affarijiet iktar li huma interessanti għalfejn għax hemm mod tajjeb Għawdex li minflok jgħidu jgħidu ħajt meta titqażżes minn xi ħaġa. Jgħidu ħajt. Meta titqażżes jgħidu ħajt. U Għawdex ġifieri hija komuni ħafna u m'hemmx differenza bejn jaqgħu ħajt. U jekk tara l-ammelliħa u laqas fin-naħjiet tas-sawt ġifieri ma tara nies li jgħidulek ħajt. Imma mbagħad għal xi raġuni partikolari din il-kelma teżisti fl-inħawi tal-gudja, ta' ħalaxa, ta' ħalluqa, dak jgħidulek ħajt. Ġifieri u affarijiet affaxxinanti u tkun interessanti ġifieri kif il-lingwa tajjeb tista' tikxef tajjeb il-komunità li wieħed jgħix fija. Ġifieri x'kienu raġunijiet għaliex għadhom jużaw ħajt dak ir-reġjun partikolari, pereżempju. U l-aħħar waħda hija mbagħad hemm il-differenzi kollha ta' kelma partikolari bħal nanna kola. Ġifieri fil-waqt li aħna narfu għal-iktar bħal nanna kola u jiena dajdilha dejjem nanna kola, mbagħad skoprejt li pereżempju jgħidula sebbellika wkoll Għawdex, ma kontx naf. ħażebbuċ mhux qiegħed imniżżel għax dan huwa marbut ma' studju li sar is-sena l-oħra għad-sena komplejna u morna f'postijiet oħra jgħidula żajba żajbura. Ir-rabba tgħidula żajba żajbona, pereżempju. Pereżempju l-mellieħa jgħidula żebbettina. U hemm ġifieri numru kbir. X'inhu ma dal-affarijiet tajjeb u x'inhu ma dal-affarijiet li jażlu tajjeb dawn il-kliem kollha. Tajb mhux kliem biss, anke bħala ħsejjes. U x'jirriflettu fuq il-komunità li jitkellmuha. Ġifieri kif nistgħu naqbdu ċertu kliem tajjeb bħal mejja f'dan il-każ nanna kola u xi oħrajn u ninvestigaw kif din il-kelma tajb ftit oħra u x'jirrifletti dan fuq is-soċjetà li titkellimha. Ġifieri juri bażikament huwa li fil-waqt li għandna ċokon żgħir ħafna fil-pajjiż tagħna, xorta waħda nidentifikaw ruħna b'mod differenti tajjeb minn xiex mill-komunitajiet anke li huma ta' ma' ġembna. U fil-każ ta' dik l-istess fil-każ ta' pereżempju ta' x'ismu ta' karotta b'sunnarija hemmhekk m'hemmx biss m'hemmx diviżjoni fuq skala żgħira ġifieri ta' bejn raħal u ieħor, imma hemmhekk hemm differenza bejn reġjun u ieħor. Tajjeb, dal-affarijiet huma interessanti u jikxfu kif fil-waqt li aħna komunità ċkejkna żgħira, tajjeb hemm differenzi mhux biss li huma morbutin ma' raħal u jidentifikawna skont ir-raħal li nitkellmu, imma jidentifikawna wkoll skont ir-reġjun. Issa li rridu nitkellmu wkoll li dan l-istudju sar fuq x'ismu, fuq nies li kienu l fuq minn 60 sena. Ikun interessanti ħafna li tistaqsi dawn lil-nies li huma iżgħar, tajjeb li għandhom età ta' 40 sena u oħrajn li huma iżgħar, ġifieri nies li għandhom fuq l-20 ta' 16 u tara x'differenzi hemm u minn hemmhekk minn dawn id-differenzi li joħorġu tara kif il-komunità Maltija qiegħda tinbidel. Ġifieri għax pereżempju ċertu kliem bħal sebbellika u l-bqija għandi dubji kemm ħassib l-istess kwantità ta' varjanti
tajjeb fost il-ġenerazzjoni żgħira. L-istess ħaġa nista' nitkellem fuq il-fatt kemm il-Malti kemm l-Awċin għadhom ma jaċċettawx il-x'ismu il-Malti Awċin oħra li jitkellmu bil-Malti. Ġifieri ngħidilkom u għandi ħieli ġifieri ta' tfal li jitkellmu bil-Malti u ma jħossuhomx iġġudikati. Tfal mal-Awċin tajjeb li jażlu jitkellmu bl-istandard u ma jħossuhomx iġġudikati. Ġifieri l-lingwa minn dik in-naħa tikxef tajjeb il-komunità Maltija, tajjeb il-komunità li qed tinbidel. Dasek. Għaw xi mistoqsijiet jew forsi xi ħaġa li. Proset l-ewwel net, interessanti ħafna. U xtaqt nitolbok jekk mhix problema li tgħidilna xi ħaġa żgħira bis-sannati. Bis-sannati li iktar li aħna magħrufin inti fejn toqgħod għawdex? Jien għawdex noqgħod ir-Rabat, imma jiena nitkellem bl-istandard Taf kif Malti. jirreferu. Għax hekk rabbewni, għax nofsi Maltija. Qatt ma ħassejtek iġġudikata f'dak il-każ minn Awċin? Le, ħannejdlek x'inħoss li kultant inħoss li ftit barranija fil-fatt, għax ma nitkellimx bl-Awċi, u nħoss li kultant ikun hemm min mhux inħoss lekku jaqilbu għal Malti standard u jien ngħidulhom le tkellmu komdi tagħmi jgħid toqgħdu taqilbu, imbagħad jgħidu li aħna awtomatikament naqilbu xi ħadd ikellimna bil-Malti. Jew ikun hemm min jagħmilha bi sforz u ngħidhom le tkellmu komdi kif intom komdi. Tifhem imma inħossa li taffettwalek il-mod ta' mġiba u kif iġġibru hekk mal-oħrajn. Dialett tas-Sannat huwa magħruf tal-plaċċat jgħidulu. Tal-plaċċat għal dik il-fatt li fil-waqt li dialetti l-oħra speċjalment, mhux speċjalment, wieħed minnhom huwa dak tar-Rabat jgħidu ploċċot, pereżempju fejn ikun hemm binjiet fejn hemm vokali waħda fejn hija suppost il-qa fl-istandard bħal ċott x'hemm iktar ħoss infloka ħass. Tajjeb, u hemm oħrajn, tajjeb, bħalissa kieku nsemmilkom ma nafx kemm, ma bħalissa ovvjament x'qed niftakar. Aħna ngħidu tal-plaċċat. Fil-fatt lilna tas-Sannati jgħidulna li aħna tal-Pepe. Għalfejn għaliex flok ngħidu bejt dialetti oħra jgħidu l-bajt. Tajjeb, għal-bajt il-bejt ġifieri. U aħna ngħidu bejt u bajt ġifieri kif bħalma jgħidu l-istandard. Tkellmu ħafna la Maltija ġifieri Mhux hemm ħafna la Maltija, jgħidu tas-Sannati jitkellmu la Maltija. Li jixbu ħafna l-Malti standard fejn fil-ħu l-oħra fid-dialetti ta' għawdex oħra ma jużawhomx, l-ebda dialetti oħra. Allura jgħidu li aħna tal-Pepe. Meta fil-verità ma għadu xejn, xaqsam xejn għax bħal jekk kun hemm kliem bil-qiegħ bħal fl-imkien jew kien jew xih pereżempju is-Sannati jgħidu xeħ jew kien. Tajjeb, imma il-fatt li hemm dawk l-affarijiet li huma partikolari bħal platt u bejt u affarijiet oħra li huma marbutin u jixibħu ħafna mas-Sannati u jixibħu mal-istandard fejn dialetti oħra ma jgħiduhomx, allura inti ġudikat li inti tal-Pepe pereżempju. Punt żejt tal-aħħar, inti semmejt li l-Malti standard jiġi qisu bħal speċi l-lingwa standard tal-pejs tiġi magħżula ħafna drabi mill-awtoritajiet speċi ta' kwistjoni ta' poter, skużawni u hekk. Però jien forsi kelli idea oħra li d-dialetti joħorġu mill Le, dik il-Malti standard huwa x'ismu, huwa il-varjetà li kienu jitkellmu l-inħawi tal-belt u tal-isla u l-bqija, xemmek hemm il-klassi soċjali l-għolja, l-għol meta ġew biex jiġu jażlu lingwa li taqqadna bħala lingwa għażlu lilha. Tajjeb, fil-fatt Mikel Anton Vassalli li jagħti xi spunt iżgħar fuq id-dialetti fil-bidu tas-seklu 17, fil-1800s bidu net, lil dan it-tip ta' dialett li issa sar il-lingwa li tirrappreżentana qisu bħala l-iktar dialett korrott. Għaliex huwa dialett li kien diġà mħallat ħafna u li kien daħħal fih ħafna kliem li ġej mit-Taljan. U għalih skontu kellu jkun iż-żebbuġi. Ma nafux għalfejn, għaxu kien meħħal żebbuġi. Imma l-istess affarijiet nistgħu anke narawhom mit-Taljan. Taljan
għalkemm żviluppa u sar differenti mid-djalett ta' Firenze, dak huwa djalett Firentin, għaliex kien id-djalett li kienu użat minn Dante, Petrarca u Boccaccio, li kienu l-iktar tlet persuni eżatt, influenti letterali li kitbu x-xogħlijiet tagħhom. Tajjeb, allura meta ġew biex jażlu lingwa li tirrappreżentahom kollha għażlu dak. Jek ma importax, Ruben, għandi xi tliet osservazzjonijiet forsi nista' nsaqsihomlok. Jiena niġi minn qasam tal-edukazzjoni. Ngħidu jiena li m'għandix, vera m'għandix dialett, jiena minn Santa Venera u dialett m'għandix. Li kieku ifetti li mmur nallem Għawdex, u mmur nallem il-Malti, xi nallim tal-Malti. Se niġi ġudikat jekk li l-istudenti Għawċin tas-sekondarja nkellimhom bil-Malti standard? Dik ma nafx nistaqsilek għax kif qatlek il-mod kif iħarsu li it-tfal, il-ġenerazzjoni ġifieri żgħira ta' Għawdex lejn min jitkellem bil-Malti standard, jien naħseb li nbidlet. Ġifieri inti m'intix iġġudikat. Li naf jien huwa li meta xi ħadd kien għallim tiegħi li kien jażel li jitkellem bil-Malti standard, kien jagħmilhom ma' żewġ affarijiet. U aħna konna ngħidu fuq, ġifieri dan hawn affarijiet u id-daħal, fis-sens li dan jew jippretendija, tajjeb allura konna naħsbu li huwa kiesaħ għax jażel li jitkellem hekk, jew dan jippreferi jażel l-istandard ħalli jisu ma jkunx hemm relazzjoni bejn mal-istudenti tiegħu. Ġifieri huwa jżomm id-distanza magħhom u l-istudenti jkunu jafu li inti tajjeb hemmhekk postok watta u relazzjoni tiegħek bejn student u għalliem. Ġifieri jekk inti mbagħad li jekk inti pereżempju ħataqleb u tibda titkellem bid-djalett, jindunaw li r-relazzjoni tagħhom bidlet u saret waħda iktar ta' ħbiberija u iktar informali. Ġifieri jekk xi ħadd li jażel jitkellem bil-Malti, fil-każ tiegħek u fi żmien meta kont hemm jien, kont tkun iġġudikat, pereżempju. Għandi pereżempju għallima partikolari. Imbagħad skont ukoll għaliex konna nafu pereżempju din kienet Maltija li żżewġet Għawċi u ġiet toqgħod Għawdex. U meta kienet tkellimna bil-Malti, sa ċertu punt konna mbagħad niġġudikawha, imma jekk konna nkunu nafu li huwa għallim li huwa Għawċi, tajjeb imma jażel li jitkellem bil-Malti hemmhekk ħajkun iġġudikat. Jgħidu l-nbat tal-Pepe kif qed Tieni osservazzjoni l-ewwel semmejt li is-sannati għandu 15 il-varjazzjoni vokali differenti, mhux kif irreferejt għaliha. Il-AE. Tista' forsi tgħidilna kelma kif tiġi mill-isna pronunzjata? Il-E, bħal kien. Mhix E. Ġifieri jekk ma nafx hekk kienu tajt. Tipprova tħoss il-A u l-E ma fl-istess ħin hija iktar miftuħa, hija iktar E li iktar miftuħa. U nafx kif nispjega, inti naħseb fit-termin tal-fonoloġija tifhimni, niżoħra le. Ġifieri il-E sa ċertu punt hija inqas miftuħa mill-A. Jekk tajt A, għandek ħalqek li tiffetaħ, tajt E ħajinfetaħ inqas. La, ben wieħed b'mod l-iktar sempliċi huwa dak li jiġi bejniethom. U l-aħħar kumment, jekk jogħġbok hemm jiena peress li nagħlem ġieli nara xi student. Fil-studju tiegħi mbagħad skoprejt li mhux dejjem toħroġ, jiġifieri kemm nistgħu niġġudikawha bħala vokali li tieħu sehem fid-djalett tas-Sannat, laqas kienet ċerta sax, u kien hemm vokali oħra bħal tiwt. Aħna ngħidu tut, imma fl-Għawdex jgħidu tiwt, pereżempju, li kienet meqjusa bħala vokali waħda, u meta fl-istudju ieħor ta' wara mbagħad ġieni dittong. Ġifieri kont qiegħed minn għalija ħansib il-ġismu għad ħareġ ġenn, ġifieri minn għalija mort bitti li jiena ħajjoħroġ li ħajjoħorġu li l-formi ngħidulhom il-frekwenzi dik il-vokali, meta mbagħad naraha li kienet dittong. U fil-fatt ma għamilx analiżi tagħhom bħalma għamilt għall-każ tal-vokali l-oħra. Ġieli jkolli studenti li għandhom id-djalett, huma Maltin u li għandhom id-djalett, u ġieli fil-kitba pereżempju jiktbulek jistu. Huma jilisnu hekk flok jistgħu jilisnu jistu. Kemm forsi inti wkoll mill-qasam tiegħek ukoll tal-edukazzjoni taħseb illi l-Għawċi jew djaletti oħra jinfluwenzaw il-Malti standard meta jiġu biex jiktbuh? Eżatt, le żgur. Ġifieri speċjalment l-istudenti Għawċi.
studenti għawċin ġifiri ma jużawx standard, jisibu diffiċli ħafna. Mux kolla ġifiri jem ħafna tfal li huma influenzati, naf ġifiri li jem tfal li specialment dak li differenza bejn tijow u tijaj per eżempju, jew tijaw, imma jikbu tijaw. Għax huma mdorin bil-ewem dak id-dittong, u tant kemm il-darba jgħiduh li jiġu influenzat anke fil-kitba. Mbagħad għandek il-kliem bħal ramel, li jkbulek ramal, għaliex hija iktar sottili. U dik id-differenza pereżempju kont dont ħafna bħal ramel pereżempju, ramal kont ngħid. U kienu inti għaw xi iva. Bil-ewwel kienu jindunaw. U oħra l-o. Il-o, il-kuntest fejn tintuża l-o f'għawdex hija differenti ħafna. U hija limitata ħafna minn kemm tintuża fil-Malti. Allura meta jkun hemm kelma bħal konna, ma jgħidulekx konna, jgħidulek kinna. Il-o, għax aħna ngħidu kinna. Allura il-o ma jkunux jafu kif ħajlisnu għal Awċi. Dik ninnota speċjalment meta intervistaw xi ħadd li huwa Awċi fuq it-television u dik l-ewwel ħaġa li toħroġ. Jgħidulek kinna u jgħidu ilek ma jkunux jafu li qed jiżbaljaw.